item ieħor li għandi għax dolodu kont qed naqra il-gazzetta tal-Partit Laburista il-kulħadd fejn qal li inti diġà jew bdejt tħallas it-taxxa dovuta li kellek dan huwa lill-Gvern, lid-Dipartiment tat-Taxxa u nixtieq l-ewwel nett vera dan li inti ħallast it-taxxa jew bdejt ħallas it-taxxa. Ħammu l-pass lura għax daw ishom qed jiżvelaw xi segreti jew jagħmlu allegazzjonijiet. Ejja nkunu ċari daqs il-kristall. Daħħat ma żvela xejn, da kont jien. L-unika persuna naħseb fl-istorja politika Maltija illi minn rajja mingħajr ma kien hemm obbligazzjoni legali kont għażilt qabel ma ħriġ tal-kap tal-partit illi nagħmel dikjarazzjoni tal-assi mhux kif jagħmel ħadd ieħor ta' imma f'dettall kbir fejn jien stess satt ukoll illi kelli ixu mal-Dipartiment tat-Taxxa fuq perjodu li għadda fejn kien hemm ammont li jien kont qed ngħid li huwa dovut u l-Dipartiment tat-Taxxa kienet jgħid li huwa dovut ammont ikbar. Hija kwestjoni ta' kalkolazzjoni, jiena tlabt li l-accountant tiegħi jara l-affarijiet mad-Dipartiment tat-Taxxa, qatt li fi ftit żmien kont ħan irriżolviha, illum irriżolvejt din l-ixxu li kelli. Mixi ixxu ta' barra minn din id-dinja kien hemm ammont dovut skont kif kont għatien, allora natajt raġun ta' 55,000 u dak tħallas. Game over, tħallas. Il-gazzetta dal-ħodu għax il-ħat rajta wkoll jien, għax issa ma baqaliex tajt, issa ma tistax tajt illi Delija ma ħallas it-taxxa. Għarru issa ħatajt la ħallasa it-taxxa u għamlet jisa ritratt u b'xi mod għandhom il-wiċċ u l-vilta illi għajdu għax ħallasta wara maraton. L-ewwel nies il-Partit Nazzjonalista tinċans ħankun ċar fuq daqs il-kristall. Il-Partit Nazzjonalista jagħmel 4 jew iktar maratoni fis-sena. Ġifiet tħallas meta tħallas it-taxxa ħadkun ħallasta wara xi maratona. Number 1. Jekk hawn xi ħadd illi remotament irid jallega xi ħaġa jagħmilha, jiġi qudiemi u ninvestigaw bl-iktar mod imma trasparenti u ċar kwalunkwe allegazzjoni. Hija assurda, hija gidba, hija tanniket, hija l-ifqar post illi qed tinżel dik il-gazzetta jekk b'xi mod għax imbagħad hemm iċ-ċaħta ta' Infatti nixtieq naqra. Nixtieq naqra li semmija u qed jarana għax huma qed jgħidu li nafu b'ċertezza li fatwalment l-ewwel pagament għamlu ftit tal-jiem wara li l-Partit Nazzjonalista għamel maratona ġbir ta' fondi u l-esponenti tal-Partit Nazzjonalista fosthom Adrian Delija kienu qed jiltaqgħu ma' negozjanti jiġbru l-flus. Għalkemm bl-ebda mod maħna ngħidu li Delija uża dawn il-flus. Xaf l-istess. Huma stess. Mela ejja tiġi neħu dubju trid. It-taxxa tiegħi ħallasta jien minn flus illi laġew minn negozjanti, laġew mill-maratona, laġew minnant ebda ħadd u allura il-kulħadd jekk trid tiġi hawn, tiġi llum, tiġi għada, issaqsini li trid, tara d-dokumenti li trid, u mbagħad ki trid tibda tagħmel l-istess mistoqsijiet fuq kull membru parlamentari. Jekk irridu trasparenza, ejja nsaqsu l-mistoqsijiet kollha fuq il-finanzi ta' kulħadd. Jiena lest illi nagħti aċċess liberu fuq il-finanzi tiegħi kollha naraw jekk kull membru parlamentari illi illum jew fl-mod kien fil-Parlament hux lest illi jagħmel l-istess li ħanamel jien.